Għall-istaġun tal-kaċċa li se jiftaħ it-3 filgħodu huma 9,450 il-kaċċaturi li kisbu l-liċenzja. Din il-liċenzja l-kaċċa fir-Rebbiegħa tippermetti li dawn il-kaċċaturi jaqbdu sa 2 għasafar kuljum bil-massimu 4 safar matul l-istaġun. Iżda kien biss wara li ħareġ ir-riżultat tar-referendum abrogattiv favur li tinżamm id-deroga tal-kaċċa fir-Rebbiegħa li dawn il-kaċċaturi ingħataw il-liċenzja. Kien minħabba raġunijiet ta' loġistika li l-avviż legali li jagħti bidu għal proċess li bih tinħareġ din il-liċenzja ħareġ xahar ilu. Madankollu l-proċess kollu kien suġġett tal-eżitu tar-referendum u għalhekk li kieku r-riżultat tar-referendum abrogattiv kien le, il-President ta' Malta kienet tippubblika proklama fejn tistipula li l-qafas regolatorju dwar il-kaċċa fir-Rebbiegħa ġie abolit. Kieku l-każ kien hekk il-liċenzji speċjali tal-kaċċa fir-Rebbiegħa maħruġa permezz ta' dawn ir-regolamenti ma kinux jibqgħu validi u l-ebda staġun tal-kaċċa fir-Rebbiegħa l-għamiema u s-summiema ma jinfetaħ. Il-qafas regolatorju jistabbilixxi l-kwota komplessiva ta' 11,000 għamiema u 5,000 summiema bħala numru totali ta' għasafar li jistgħu jiġu kkaċċjati tul dan l-istaġun li jagħlaq il-ħamis 30 ta' April. Kull kaċċatur li jingħata liċenzja speċjali għal kaċċa fir-Rebbiegħa se jkun obbligat li meta għasfur jiġi maqbud iċempel immedjatament fuq in-numru indikat fil-liċenzja speċjali u jsegwi l-istruzzjonijiet li jingħata. Il-kaċċaturi huma wkoll obbligati li jimlaw il-karne de chasse qabel ma jitilqu mis-sit tal-kaċċa bid-dettalji tal-qbit u d-data rispettiva. Il-kaċċa fir-Rebbiegħa hi permessa mit-2 sal-ġimgħa minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa satejn ta' wara nofsinhar u s-sibt il-ħdud u l-festi pubbliċi minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar. Meta l-Gvern ippubblika l-avviż legali xahar ilu kienet enfasizzata li l-konformità mal-liġi se tkun strettament sorveljata u għalhekk ksur tal-liġi mhijiex se tkun ittollerata.